Dwar l-għażla tal-konsulenti mill-Ministeru tas-Saħħa l-mexxej laburista qal li ma' kull ġurnata li tgħaddi qed joħroġ fid-deher informazzjoni li turi li s-sistema użata u mħejjija minn dan il-Gvern hija waħda mnawra. U f'dan il-qasam naħseb jien issem żolet intra fa' responsabilità politika għaliex il-mod ta' kif kulħadd issa ħireġ biex jgħid il-parti tiegħu biex jgħid li hija sistema mnawra mill-lati tant differenti. Il-Ministru Kassar bil-forsi fa' responsabilta dan kollu. Il-mexxej laburista linka l-episodji li ħarġu fil-beraħ ta' dan il-każ li huwa sejjaħ bħala xokkanti. Każ illi fin-nofs ma kienx hemm biss involut ir-raġel ta' tifla ta' ministru iżda wkoll konflitti ta' interess minn nies involuti fl-għażla u għażliet ta' konsulenti illi wara li saru ġew imħassra. Nagħna l-aktar pożizzjonijiet delikati fil-qasam tas-saħħa tagħna. Għal dan kollu qal il-mexxej laburista r-risposta tal-Ministru Ġew Kassar kienet biss li jagħmel libell. Dan huma affarijiet li jħassbuni u naħseb huwa xokkanti kif il-Ministru tas-Saħħa affaċċjat minn dan kollu l-unika tweġiba li għandu huwa li jagħmel libell meta l-Oppożizzjoni qiegħda biss tirrimarka l-affarijiet illi qed jgħidu esponenti jew lenin niżgur ħadd ma jista' jakkużhom li għandhom xi aġenda tal-Partit Laburista. Ugwalment xokkanti għal Dr. Muscat huma l-problemi loġistiċi marbuta mal-ambulanzi li huma l-aktar affarijiet bażiċi fis-servizz tas-saħħa. Il-mexxej laburista rrefera l-inċident fil-Gudja u l-istqarrija tal-MUMN li qalet li l-mod ta' kif qed jinkrew l-ambulanzi u l-mod li bih in-nies mhux qed jiġu mħarġa kif jużawhom jista' jwassal biex jikber il-periklu fil-ħajja tan-nies. Sa nittama il-Ministru Kassar ma jgħidilniex li hu mhux responsabbli minn qasam tal-ambulanzi. Għax hija xi ħaġa fil-fehma tiegħi mill-aktar bażika loġistikament u li anke hemmhekk dal-qasam falla dan il-Ministru u falla dan il-Gvern. Quddiem dan kollu għal il-mexxej laburista, il-Gvern ta' Lorenz Gonzi u qed imegħriż sewwa magħruf inkellet jivvinta. U bħala eżempju għasemma l-invenzjoni tal-20 il-fimpieg fejn kien il-Ministru Tonio Fenek stess li konferma illi l-impieg f'pajjiżna stidu biss b'aktar minn 4,000. U din hija sitwazzjoni li tikxef l-ipokrezija ta' dan il-Gvern, tikxef il-mod ta' dan il-Gvern jimxi b'mod ta' medjokrita, ta' inkompetenza assoluta.